L-lum it-tajjeb li kulħadd. Irġajna ltqajna illum il-ħadd biex nagħtu rendikont tas-sitwazzjoni dwar il-COVID-19 hawn Malta. L-aħbar tajba hija li kellna 6 persuni oħra li fiequ, allura issa t-total ta' nies li fiequ huwa ta' 433. Il-bieraħ għamilna 1120 tests u minn dawn irriżultaw 6 li huma pożittivi. Allura issa il-numru totali ta' nies li huwa active cases baqa' l-istess. Il-total ta' numru ta' każijiet li huma pożittivi huwa ta' 496, dan minn total sa mill-bidunet ta' 42,619 u l-active cases huwa ta' 58. Minn dawn in-nies li fiequ kellna wieħed bejn 20 u 29 sena, wieħed bejn 40 u 49 sena, wieħed bejn 50 u 59 sena, wieħed bejn 60 u 69 sena u tnejn bejn 70 u 79 sena. Dawk kienu n-nies li fiequ. Il-6 każijiet li kellna ġodda. Kellna marra Maltija ta' 48 sena, din kienet diġà qiegħda fi kwarantina peress li omma li kellha kuntatt magħha kienet qiegħda diġà ir-riżultat pożittiva iktar kmieni din il-ġimgħa. Din il-marra bdiet kellha nuqqas ta' xam fit-8 ta' Mejju u hemmhekk aħna ttestjajniha u ħarġet pożittiva. Aħna bħala parti mill-protokoll tagħna wkoll noffru t-test ukoll il-contacts meta jkollna l-każijiet li huma pożittivi anke qabel ma jkollhomx l-ebda sintomi u din marra ħarġet pożittiva u l-kumplament tal-familja tagħha kienu negattivi. Allura dan huwa cluster ta' 3 każijiet. Kellna raġel Malti ta' 51 sena li fid-9 ta' Mejju kellu griżmejħ juġawh ejja u ġeħ ta' ras, għamilnilu t-test u ħarreġ pożittiv. Nagħmlu bħalissa l-contact tracing tal-familja tiegħu u anke ta' naraw x'inhu risk assessment ta' fuq il-post tax-xogħol tiegħu peress li huwa self-employed. Il-każ li ieħor li għandna huwa raġel Malti ta' 89 sena, dan huwa pazjent li qiegħed f'Caring Grek, l-isptar Caring Grek. Dan propju kien pazjent li kien fl-istess kamra ma' dak il-persuna l-oħra pożittiva li konna ħabbarna iktar kmieni li propju miet u aħna konna diġà għamilnilu it-test lil dan il-pazjent u iktar kmieni kien ħareġ negattiv, però aħna rġajna repetejna t-testijiet anke peress li dan il-persuna żviluppa d-deni il-bieraħ u allura aħna għamilnilu t-test u ħareġ li huwa pożittiv. Wara li ħareġ dan pożittiv, aħna rġajna repetejna wkoll il-komplement tat-testijiet u anke għamilna propju fuq il-pazjenti tas-sala fejn kien kollu kien hemm għamilna 15 il-test fuq il-pazjenti u anke badna firxa iktar wiesa ta' staff, dawn kienu 45 staff u minn dawn kollha ħarġu negattivi. Il-qagħda medika ta' dan il-persuna li huwa pożittiv huwa stabbli u bħala sintomi kellu biż deni u sola u allura issa qegħdin inkomplu nsegwu s-sitwazzjoni u għada klinika ta' dan il-pazjent. Kellna it-3 każijiet l-oħra kienu cluster ta' 3 każijiet fejn kellna 2 healthcare workers li jaħdmu propju l-isptar Mater Dei, dawn kellhom kuntatt ma' xulxin fis-7 ta' Mejju, waħda minnhom hija mara Maltija ta' 27 sena li kellha sintomi ta' griżmejja juġawha fis-7 ta' Mejju u l-oħra hija mara Maltija wkoll ta' 25 sena li din sintomi kellha griżmejja juġawha fis-7 ta' Mejju u mbagħad fit-8 ta' Mejju żviluppat deni u sola. Wara kellna dawn il-każijiet aħna għamilna kuntatt mill-ewwel infection control u hemm ħidma għaddejja tajba biex aħna nikkontrollaw is-sitwazzjoni wkoll. Għamilna testijiet tan-nies kollha fis-sala kemm il-pazjenti, ġifier il-pazjenti li kien hemm u kif ukoll l-istaff. Għamilna 14 il-test fuq l-istaff u dawn kollha ħarġu negattivi u għamilna testing ta' 8 pazjenti li kienu f'din is-sala, 7 minnhom ħarġu negattivi u kellna każ ta' positive pazjent. Dan il-pazjent huwa pazjent Malti ta' 53 sena u fis-6 ta' April beda kellu xi ftit deteriorazzjoni tal-kondizzjoni tiegħu kellu toħ ta' nifs, hemmhekk kien sarlu t-test diġà ħareġ negattiv, però l-bieraħ xi nerġajna t-test jgħinih ħareġ pożittiv. Bħalma nispjegaw
Dan it-test dejjem tagħmlu repetut meta jkollok persuni f'din is-sitwazzjoni għaliex inti hemmhekk taqbad dan il-testijiet, taqbad propju l-mikrobu skont l-ammont ta' partiċelli tal-virus li jkun hemm propju fil-gerżuma. U allura hawnhekk għandna sitwazzjoni fejn aħna taqbad il-każijiet kmieni kemm jista' jkun ħalli tkun tista' tikkontrolla s-sitwazzjoni. Għalma konna qegħdin naraw in-numru ta' każijiet li qed ikollhom bżonn jidħlu l-isptar jew ikunu fl-isptar dejjem qed jibqa' numru li huwa żgħir. Infatti bħalissa f'Mater Dei għandna biss 2 pazjenti li huma pożittivi u f'Boffa għandna 3 u f'St. Thomas għandna 3 oħra. Din hija s-sitwazzjoni li kellna llum fejn aħna bħala numru ta' każijiet kellna 6 imma kellna 6 każijiet oħra li fiequ, allura bqajna wkoll f'sitwazzjoni li hija stabbli. U dejjem infakrukom anka llum fil-ġurnata tal-jum l-om importanti li aħna dejjem għandna nżommu social distancing u nevitaw li nitħaltu ma' nies oħrajn li s-soltu ma jkollniex daqshekk kuntatt magħhom. U dejjem nerġa' nappella il-protezzjoni tan-nies li huma vulnerabbli għaliex importanti li dawn dejjem nipproteġuha. Illum jum l-om, nixtieq nawgura l-jum l-om l-omijiet kollha. Jina bħalhom ukoll nifhem kemm huwa importanti li inti tħaddam miegħek qrib l-tfal tiegħek, però qegħdin f'sitwazzjoni fejn jum l-om illum ħajkun differenti minn jum l-om li kellna s-sena l-oħra. Għaliex aħna l-aqwa rigal li nistgħu nagħtu lill-ġenituri tagħna, lill-ommijiet tagħna jekk huma vulnerabbli jew inkella huma anzjani huwa li ntuhom ir-rigal tas-saħħa. Ir-rigal li nevitawhom milli jkunu f'kuntatt ma' dan il-virus. U minn hawn minn qalbi nixtieq nawgura l-jum l-om it-tajjeb lill-ommijiet kollha. Good afternoon. We have met again today, it's Mother's Day, to give the daily bulletin on the situation of COVID in Malta. Good news is that we have had 6 more people who have recovered, so the total number of cases who have recovered is 433. Yesterday we continued with our testing and we had 1,120 tests done, and out of these we had 6 positive cases. Some of these cases were in clusters and some of the cases were contacts of previous cases that we had already known. So the total number of positive cases is 496 out of a total of 42,619 swabs. The situation for active cases has remained same as yesterday at 58, since we had 6 positive cases and 6 recovered cases. Today is Mother Day. I appeal to everyone again to continue to protect the vulnerable people, and the best gift that we can give to our mother, if our mother is vulnerable or is elderly, it's important that we give them the gift of safety, the gift of health. For those mothers who are young and have their children, it's important that we stay as close as possible with the people that we are usually in contact with and avoid having in contact with people who are not usually with us. So we can stay safe, we can continue to keep the situation stable as it is now, and with eventually the reduced number of cases, we can continue to lift measures so that we can start seeing each other more. It's important that we keep each other safe, and today I wish a happy Mother's Day to everyone. Morru għal-ġurnalisti, Julia minn Malta Independent. Julia, mish nisimak? Hello? Ekka here, thank you. Okay. Hi, good afternoon, Professor Gauci. A question regarding the use of ACs and fans this summer. There's a lot of miscommunication and misinformation whether it would be safe to switch on ACs this summer, especially whether people are concerned because if they're going to send their child to childcare centers this summer, will they be using ACs or not? Just some information regarding this, please. Thank you. Thank you, Julia. For air conditionings, diversi studi għaddejjin, ħanaraw x'inhi s-sitwazzjoni, però sa issa li nafu hija li din il-virus ma jkunx airborne transmission. Ikun airborne transmission biss f'ċertu
ċirkostanzi speċifiċi fejn inti jkun hemm proċeduri li jkunu għaddejjin fl-isptar. Allura l-iktar importanti huwa li meta aħna jintuża l-ACs li jkun hemm il-maintenance tagħhom li huwa importanti mhux biss minħabba l-COVID imma anka minħabba mikrobija oħrajn. Allura aħna għandna sitwazzjoni fejn ħafna ACs kienu diġà mhumiex jintużaw għal numru ta' xhur u importanti li jsirilhom il-maintenance tajjeb. Massimo Molto today. Hi, Prof. Gauci, good afternoon. Li xtaqt nsaqsik huwa konnessjoni mal-fatt li l-aħħar ftit jiem jew ftit ġimgħat qed ikollna ftit każijiet ġodda. F'dan il-kuntest, meta taħseb li jistgħu jibdew jitneħħu iktar miżuri? Forsi fil-ġimgħa d-dieħla jew lejn l-aħħar tax-xahar għandek idea meta jistgħu jitneħħu iktar miżuri? Mela Massimo, din importanti ħafna li qed tissemmi. Bħalma konna semmejna propju aħna meta għamilna lifting ta' miżuri oħrajn propju li konna ħabbarnihom fl-ewwel ta' Mejju, konna informajnikom ukoll li aħna rrid ikollna 3 ġimgħat ċans biex aħna naraw l-impatt ta' meta inti jkollok lift-up tal-miżuri. Dan huwa importanti għaliex irridu niftakru li inti għandek l-incubation period ta' dan il-virus huwa ta' 14 days. Jiġifieri dawk il-miżuri li aħna propju ħabbarna fil-bidu ta' fl-ewwel ta' Mejju imma bdew jiġu effettivi propju minn nhar it-tnejn, hemmhekk inti qatt baqalna sal-aħħar tal-ġimgħa d-dieħla ħalli propju nkun tista' tara l-impatt tagħhom. U allura wkoll aħna kif naħdmu wkoll l-R factor li huwa kif tiġi trasmessa il-mikrobu minn persuna għall-oħra fil-komunità, hemmhekk naħdmu wkoll jew li l-R factor ikun less than 1 jew inkollha jkollok moving average li jkun qiegħed stabbli. U għalhekk propju dawn it-3 ġimgħat qegħdin hemmhekk biex aħna nkun nistgħu navalwaw is-sitwazzjoni u propju l-impatt tal-miżuri li diġà ħadna. U mbagħad kif is-sitwazzjoni tibqa' stabbli hemmhekk nkun nistgħu nkomplu nħabbru iktar miżuri. Beppe minn Newsbook. Professur il-war nofsinhar it-tajjeb, minn barra l-miżuri li diġà ttieħdu biex bekk l-ammont ta' testing kuljum qed ikun mal-1000 test. Qed tippjanaw biex il-popolazzjoni kollha tagħmel is-swab test. Taħseb li wasalna fil-punt fejn kulħadd għandu jagħmel is-swab test biex il-każijiet ikunu iżolati? Aħna qegħdin inkomplu nsaħħu kemm nistgħu il-swabbing, jiġifieri t-testing li qed isir, biex aħna dawk in-nies kif qed tajjeb inti meta taqbadhom tkun tista' tiżolhom u anke tagħmel contact tracing. Jiġifieri l-appell tagħna jibqa' hemmhekk biex in-nies li għandhom is-sintomi speċjalment jiġu mill-ewwel biex aħna nkun nistgħu nagħmluhom it-testijiet. Però żidna wkoll numru ta' nies li jistgħu jiġu testing. Rridu niftakru li anke jekk tagħmel popolazzjoni ta' Malta kollha, hemmhekk ma tkunx tista' tgħid li jisma' min ħarġlu negattiv huwa propju bla ebda virus għaliex dak jindikalek propju dak il-ħin kemm il-persuna jkun qiegħed ikollu l-virus ġal-gerżuma tiegħu. U għalhekk hemm il-kunċetti ta' social distancing għaliex inti jista' jkollok persuni li ma tafx li qegħdin ma' ġembek u allura dawn ikun jistgħu jġorru l-virus u għalhekk aħna rridu nkomplu nsaħħu kemm nistgħu dan it-testing biex aħna nkun nistgħu naqbdu kemm jistgħu min nies li huma pożittivi. Min Ruth minn TVM. Professor Gauci, illum kif hija s-sitwazzjoni fiċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar u minnu li djar tal-anzjani kien hemm ordni mill-awtoritajiet tas-Saħħa li jittieħed swab lill-anzjani li qegħdin fuq in-nebulizer u jekk iva xi tieħdet din id-deċiżjoni b'mod partikolari fuq l-anzjani li jinsabu fuq in-nebulizer. Mela, ċentru ta' Ħalfar iftakru għandna numru ta' nies minnhom li għadhom f'kwarantina, però hemmhekk ma kellniex iżjed każijiet li huma pożittivi, però li kellna tajjeb ukoll li kellna numru minnhom li wkoll kellhom ir-recovery, ġifier fost dawn in-numri li kont qiegħda nħabbrilkom propju matul din il-ġimgħa kellna minnhom li kienu minn dan iċ-ċentru u anke dawn kif jgħaddu s-7 ijiem mbagħad minn wara li joħorġu negattivi, allura minn meta jkunu fiequ dawn ukoll ikun jistgħu jimxu għal ċentru miftuħ mbagħad li ma jibqgħux kwarantina ukoll. U hija sitwazzjoni li hija stabbli, li hija sitwazzjoni li aħna ħdimna bil-aqal hemmhekk biex aħna nkun nistgħu nikkontrollaw il-firxa ta' dik il-marda.
Fuq il-situazzjoni fejn aħna naraw meta persuna jkollu bżonn il-nebulizer tajjeb, ħafna minnhom għaliex ikollhom kundizzjonijiet respiratorji jew azma jew inkella COPD, ġifi kundizzjoni kronika ta' respiratorja, hemm minnhom il-pazjenti li jkollhom bżonn dan il-nebulizer. Il-nebulizer ftakru li dan ikun ta' riskju għaliex ikun qed jagħmel aerosolization, li ftakru meta inti għandek aerosolization qed titfal partiċelli tan-nifs ġal-arja, allura dawn ħajkun hemm iktar riskju ta' trasmissjoni. U għalhekk li huwa importanti li jsir it-test qabel ma jkun jista' persuna jgħaddi mill-proċess biex jibqa' jagħmel il-nebulizer ħalli aħna dejjem innaqsu r-riskju. Jean Paul mill-Lavin Malta. Good afternoon, Professor Gauci. There are concerns that the coronavirus could have hit Europe as early as November, with health authorities in France warning as such. With this in mind, will Maltese health authorities retest samples from old pneumonia cases? And as a matter of comparison, maybe you know off the cusp, but how many influenza-related cases and deaths have there been since the start of 2020? Thank you. Fuq is-sitwazzjoni anke f'pajjiżi Ewropej oħrajn u anke l-kumplament tad-dinja, importanti juri ċar li meta jiddaħlu miżuri u mbagħad jiġu rilaxxati, importanti li jkun hemm monitoraġġ li jkun kontinwu. Għaliex bħalma qegħdin proprju nagħmlu aħna u għalhekk qegħdin inkomplu naraw kif nistgħu nżidu iktar testijiet ħalli inti l-każijiet li jkun hemm tkun tista' taqbadhom. U dak huwa l-aħjar mod li inti tkun tista' tara l-impatt tal-miżuri li qegħdin jittieħdu. Sfortunatament tara pajjiżi li kien hemm ċertu rilaxx ta' miżuri anke minnhom li kienu ta' riskju għoli u l-impatt der fejn tibda tara numru ta' każijiet li qed jiżdiedu. Aħna qegħdin nimxu pass passu bil-mod propju għalhekk għaliex tallimna minn ħafna x'qed jiġri pajjiżi oħrajn imma anke fuq l-evidenza turi li l-ewwel l-aħjar tibda dawk il-miżuri li jistgħu jkollhom inqas riskju ta' iktar każijiet ta' COVID jinfirxu. Fuq ukoll fl-influenza, aħna l-istaġun tal-influenza tagħna huwa jibda ġeneralment minn Ottubru jibqa' sejjer sa Mejju. Aħna nagħmlu sentinel surveillance permezz tal-għajnuna tat-tobba tal-familja fejn huma jkunu qegħdin jirrapportawlna dawk il-każijiet li jaraw tal-influenza u aħna mbagħad aħna nkun nistgħu nagħmlu monitoraġġ u monitoring tas-sitwazzjoni. Aħna rajna li lħaqna l-pik tal-influenza f'Jannar u issa propju bdejna niżlin sew mill-każijiet tal-influenza. Tajjeb li dan is-sena aħna kellna l-istess sintomi li kienu għaddejjin kemm tal-influenza kif ukoll tal-COVID. Allura hemmhekk bdejna naraw kif tista' tagħmel id-distinzjoni bejn waħda u oħra. Claire, Times of Malta. Good afternoon, Prof. Gauci. So you mentioned the R factor. Is this still below 1? And a couple of days ago, you mentioned that the rate for the asymptomatic patients was around 30%, which is lower than the 20% from the previous week. Is this something that you're happy to see because it means there are less people who are asymptomatic around, or is this still not, we can't just be celebrating something like this so quickly? Thank you. Mela, fuq l-R factor bħalma rajna llum kellna 6 persuni. Allura, minn numru ta' każijiet li kellna dil-ġimgħa kien hemm change li għal numru li kollna aħna li huma numri żgħar ikun change li huwa kbir. Allura hemmhekk inti l-R factor jitlalek ftit il fuq minn 1. Hija xi ħaġa li tistennija meta jkollok numru ta' każijiet, però aħna rridu niftakru li aħna ma noqogħdux fuq numru wieħed. Għalhekk semmejt li aħna nimxu wkoll fuq moving average, jiġifieri tara l-averaging out ta' kull 5 ijiem ħalli tara kif ikun qiegħed. U hemmhekk allura aħna nħossu li anke b'dawn is-6 każijiet jekk aħna ma nibqgħux għaddijin f'din is-sitwazzjoni sa issa s-sitwazzjoni għadha stabbli. Anke tiftakar ukoll li il-każijiet li kellna kienu kuntatti ta' nies oħrajn li konna diġà nafu, ġifdi dak huwa kollu li jiġi maħud f'konsiderazzjoni. Il-messaġġ però huwa ċar li l-virus għadu magħna u allura l-prekawzjonijiet xorta jridu jibqgħu jittieħdu. Fuq ukoll l-asymptomatic cases li kellna minn dawk li huma pożittivi, fakkarkom li sa ftit ilu konna rrapportajna li aħna kellna 20% tal-każijiet li huwa asymptomatic mit-total jekk inti tieħu dawk il-persuni li kienu ħarġu pożittivi miċ-ċentru ta' ħalfar. Però hemmhekk peress li ma tkunx tista' tkun ċert jekk kellhomx sintomi jew le, aħna dawk konna għamilna assumption li hija neliminaw dawk mill-asymptomatic, tajjeb, u hemmhekk konna ħriġna rata ta' 11%.
Allura issa l-updated wara kellna iktar evalwazzjoni tad-data iktar bil-każijiet li kienet ikollna propju tela tal-13%. Ġifieri hemmhekk hija sitwazzjoni fejn ir-rata ta' asymptomatic bħalissa qabel kienet 11% u issa telet ta' 13%. Però hija xi ħaġa li hija mistennija. Għaliex ftakru meta bdejna fil-bidu aħna konna qed nittestjaw biss dawk li huma bis-sintomi. Issa qegħdin nittestjaw ukoll dawk in-nies li m'għandhom sintomi. Iżjed ma ħadd fittex iżjed ħassib. Allura fatt li qed nittestjaw iktar asymptomatic hija wkoll li tara li ħajibda jiżdied din ir-rata wkoll. Kien minn Net News? Wara nofsinhar tajjeb Prof. Gawci, ġewx mistoqsijiet biex naraw għax wasiltilna informazzjoni nara jkunx vera li qed isiru swab tests fuq vapur bl-immigranti li irregolari li jinsab jsemgħu ilma barra minn xtutna bit-test mbagħad qed jiġu eżaminati hawn Malta tagħhom. U għaliex it-tieni mistoqsija inti semmejt żewġ każijiet dak il-cluster tat-tlieta fejn hemm żewġ health workers. Ma nafx forsi tistax tgħidilna f'liema ward kienu dawn il-health workers u jekk hemm xi wards oħra li bħalissa jinsabu għaddejjin bit-testing ħabba li forsi kien hemm xi kuntatt jew hekk. Iva, fuq l-immigranti niftakru li aħna rridu nagħtu l-kura meħtieġa lil kulħadd. Tafu li għandna migranti li kienu ġew trasferita fuq dajsa fuq l-ibħra tagħna Maltin u daw konna diġà għamilnilhom it-testijiet. Simili wkoll il-bieraħ flaxija aħna wkoll għamilna wkoll it-testijiet fuq dawk l-immigranti li wkoll issa ġew trasferiti fuq dajsa u propju dawn jinħadmu fil-laboratorju tagħna ħalli bekk aħna nkun nistgħu naraw li m'hemmx mart tal-COVID-19 f'dawn il-persuni. Niftakru li dawn qegħdin flimkien ma' xulxin u allura importanti jkun hemm xi każ naqbduh mill-ewwel. Però anke minn dawk li propju aħna daħħalna li x'kienu vulnerabbli sa issa kollha kienu ġew negattivi. Dalgħodu qegħdin ukoll il-laboratorju tagħna navalwaw iktar testijiet minnhom ħalli aħna nkun nistgħu naraw x'inhi s-sitwazzjoni. Dawk iż-żewġ healthcare workers li kellna bħalma rajtu kienu żewġ healthcare workers li kellhom kuntatt ma' xulxin waqt li kellhom is-sintomi dawn kienu fuq il-post tax-xogħol, però qabadhom is-sintomi waqt li kienu fuq il-post tax-xogħol u hemmhekk aħna lura hemmhekk qed nagħmlu l-evalwazzjoni kollha ta' din is-sitwazzjoni anke għamilna t-testijiet. Is-sala kienet fl-ENT ward, però nistgħu nassiguraw li l-kumplament tal-pazjenti kif ukoll l-istaff l-oħra kollha ħarġu negattivi, però aħna nkomplu nsegwhom ukoll minħabba li rridu niftakru x'inhija l-incubation period tal-espożizzjoni. Stefan, minn What News? Il-wara nofsinhar tajjeb Professur Gawci, il-parir tagħkom kien li il-maskri jintlibsu biss fit-trasport pubbliku jew anke fi-stabbilimenti. One News dalgħodu żar iċ-ċimiterju u stajna nnotaw ħafna nies li ma kinux lebsin maskru. Forsi tissuġġerixxu li il-pubbliku jibda jilbes il-maskli anke barra jew meta ma jkun hemm xlelu ma jkunux f'riskju dawn. Mela, niftakru li r-riskju li tieħu dan il-virus huwa kemm barra u kemm ġewwa, barra ċans huwa inqas, però jekk inti tkun qiegħed f'distanza ta' persuna ta' inqas minn 2 metri, jekk dak il-persuna għandu l-virus xorta għandek ir-riskju li tieħdu. U għalhekk huma l-appelli li nżommu social distancing minn persuni oħrajn. Ġifieri kwalinkwa post fejn qegħdin barra, importanti li ma nkunux qrib ta' ħaddieħor. Għalhekk hemm dik il-liġi li qiegħda fis-seħħ li inti tgħid isma' ma jistgħux jingħaqdu gruppi ta' nies ta' iktar minn 4 ma' xulxin. Għaliex jekk inti tkun ma' xulxin hemm ċans li inti tittieħed minn persuna għall oħra. Bħalissa kif aħna fil-ġurnata tal-lum bir-rata ta' trasmissjoni li għandna bin-nies li jridu jsegwu dawn il-liġijiet li għandna li ma jkunux qrib ma' xulxin ta' iktar gruppi minn 4 min nies ma ħarġet issa l-ebda rakkomandazzjoni li għandhom jintlibsu l-maskli fil-komunità meta qegħdin barra. Jekk in-nies jixtiequ jilbsuha, jistgħu jilbsuha, basta jilbsuha kif suppost. Jiġifieri li inti jkollok il-wiċċ li huwa mogħti u ma toqgħodx tmiss il-maskla għax inkella tkun qed tikkontamina lilek innifsek. Però l-obbligu qiegħed hemmhekk meta persuni jidħlu ġaħwienet tar-retail u meta persuni jirkbu fuq il-Go Channel u anke meta persuni ħajkunu qegħdin fuq tal-linja. Bekk aħna nkunu qegħdin nipproteġu lil xulxin. Minna u nixtieq nagħlqu dan il-bulletin tal-lum, ngħid grazzi lill-ġurnalisti, grazzi lill-pubbliku kollu li kien qed jismana, grazzi l-istaff kollu, aħna qegħdin hawnhekk, ħafna minna aħna ommijiet, ħafna minna qegħdin il-bot mit-tfal tagħna.
U għalhekk nixtieq nawgura il-jum l-om it-tajjeb lil kulħadd, hemm min qed jaħdem, nawgurawlu wkoll il-jum it-tajjeb waqt il-ħidma tiegħu u jalla kulħadd isib il-ħin kif jista' jikkomunika ma' ommijietu u ma' tfal tagħna ħalli bekk nkun nistgħu ngawdu dan il-jum l-om tajjeb imma wkoll inżommu ruħna sejf. Grazzi u nsellmilkom.